Inselmilkom u nistedinkom għat-83 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd, San Luqa jippreżenta lil Ġesu miexi brieda sħiħa lejn Ġerusalemme, bażla sħiħa jiġifieri biex imur jiltaqa' mal-mewt u l-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. Fl-isfond ta' din il-mixja ta' Ġesu lejn Ġerusalemme fl-ewwel qari sejrin nisimgħu silta meħuda mill-ewwel ktieb ta' Slatem marbuta mal-profeta Elija. Interessanti meta naqraw l-ewwel ktieb ta' Slatem li hemm diversi ġrajiet marbuta ma' dan il-profeta kbir. Pereżempju, dik il-ġrajja sabiħa illi Elija jgħix f'mument ibes tal-ħajja tiegħu meta jesperjenza l-preżenza t'Alla f'żiffa ħelwa. Żiffa ħelwa, preżenza t'Alla li tagħmillu kuraġġ biex ikompli l-missjoni tiegħu u fostant affarijiet jażel profeta biex ikompli l-missjoni tiegħu. Fil-fatt, fl-ewwel qari ta' dan il-ħadd sejrin nisimgħu s-silta qasira tas-sejħa ta' Eliżew minn Elija. Dan jagħmlu b'ġest sempliċi ħafna billi qiegħed il-mantell tiegħu fuq Eliżew, illi b'ġenerożità kbira jifhem illi ġie magħżul minn Alla bħala profeta u għalhekk iħalli kollox warajh biex jimxi wara l-profeta Elija. Dan iservi ta' sfond tal-Vanġelu fejn għand 3 darbiet persuni saqsu lil Ġesu biex jimxu warajh. U Ġesu qiegħed kundizzjonijiet fis-sens li jitlobhom iħallu kollox verament minn qalbhom biex jingħataw għax-xandir tas-saltna ta' Alla. Forsi dan il-Vanġelu jista' jdawwal is-sejħa vokazzjonali ta' tant żgħażagħ fil-ħajja tal-Knisja tal-lum. Xi kultant nilmentaw illi l-vokazzjonijiet naqsu u hekk għal diversi raġunijiet u forsi fost dawn ir-raġunijiet hemm il-fatt illi Alla jkompli jsejjaħ lil żgħażagħ ġenerużi biex jimxu wara Ġesu, imma dawn għal diversi raġunijiet isibuha bitqila biex jinfatmu minn kollox, iħallu kollox warajhom u jerħu ħajjithom fl-avventura illi jimxu wara Ġesu. Forsi mdawlin minn din il-ġrajja tal-profeta Elija u Eliżew u anki mdawlin mill-kelma qawwija ta' Ġesu fil-Vanġelu, it-talba tagħna tkun għal tant żgħażagħ li iva qed iħossu s-sejħa li jimxu wara Ġesu ma forsi ma jaslux biex b'kuraġġ kollu jħallu kollox. Mulej għatihom il-qawwa biex jimxu warajk, iħallu kollox il-pjanijiet tagħhom, ħajjithom biex jidħlu f'din l-avventura sabiħa illi jiddedikaw ħajjithom għalik u għax-xandir tal-kelma t'Alla. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.